L-Unjoni Ewropea m'għandix twaqqaf lill istati membri milli jipproteġu liċ-ċittadini tagħhom permezz ta' sussidji fuq il-kontijiet tad-dawl. Dan esprimih il-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Dr. Daniele Attard waqt dibattitu dwar l-Unjoni tal-Enerġija fil-Parlament Ewropew. U kien qed jirreaġixxi għal pressjoni li qiegħda ssir anke mill-Kummissjoni Ewropea biex jitwaffqu s-sussidji li l-Gvern ilu jorħoġ mill-bidu tal-kriżi internazzjonali kkawża tal-gwerra fl-Ukrajna biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel stabbli. Dr. Attard tenna li għal gżejjer żgħar bħal Malta u Għawdex fit-tarf tal-Ewropa u b'aċċess limitat għal kumplament tal-Ewropa u b'konsum ferm aktar baxx minn pajjiżi oħrajn, l-ispiża għal ġenerazzjoni tal-enerġija ifermolha. F'dan il-kuntest u insista li minflok tpoġġi lil kulħadd fl-istess keffa, l-Unjoni Ewropea għandha tirrispetta l-bżonnijiet varji tal-pajjiżi kollha tagħha. Għalhekk fil-waqt li rridu nkomplu naħdmu għall-iżvilupp ta' enerġija nadifa m'għandniex nirrestrinġu miżuri bħas sussidji fuq il-konsum tad-dawl li huma essenzjali għal pajjiżi bħal Malta. L-Europarlamentari Laburista konkluda li l-ġustizzja tfisser ukoll flessibilità u unjoni tal-enerġija li tkun tassew inklusiva titħaddan dawn id-diverġenzi u mhux tikkastigahom.